Il-kriminalità tal-informatika fl-aħħar snin komplet tolli rasa bl-istess pass, jekk mhux aktar li żviluppaw l-internet u s-siti soċjali. Fl-ewwel nofs ta' din is-sena biss, is-Cybercrime Unit fih dan il-Korp tal-Pulizija investigat il fuq minn 400 każ. Qabża sostanzjali minn 50 każ ġew investigati fl-2003 meta bdiet topera din is-sezzjoni speċjalizzata tal-Pulizija. Kif spjega l-Ispettur Timothy Zammit, minkejja l-iżviluppi teknoloġiċi teżisti konsistenza fin-natura tar-reati kriminali fuq l-internet. Dejjem kienu tlieta l-reati l-iktar li komun nintaqgħu magħhom li huma l-computer misuse, dak li aħna ġeneralment nirreferu għalih bħala hacking, il-reati ta' persuni li qegħdin jixtru jew nkella jbieħu xi ħaġa fuq l-internet, ir-reati tal-frodi, kif ukoll ir-reati tal-insulti tad-dit huma la fama fejn persuna tħossha offiża jew nkella medda minn messaġġi li jkunu tbagħtu permezz tal-internet. Iżda jekk tjiebu l-mezzi hekk ukoll tjiebu l-imħuħ kriminali li min-naħa l-oħra tad-dinja kapaċi jikkomunikaw bl-istess ilsien tal-vittma. Saru iktar raffinati fejn ċertu żbalji tal-grammatika llum il-ġurnata m'għadekx issibhom f'daw it-tipi ta' messaġġi, kif ukoll m'għadniex nintaqgħu magħhom permezz tal-email biss, jiġifieri llum il-ġurnata l-istess tipi ta' scams, l-istess tipi ta' frodi għadin naraw anka mill-telefonija, għadin naraw minn messaġġi li nirċu fuq il-telefon ċellulari tagħna permezz tal-SMS, kif ukoll l-emails li baqgħu popolari ħafna. Il-vittmi tal-kriminalità tal-informatika f'Malta kienu suġġetti għal diversi reati tul is-snin u għal daqstant l-appell tal-Pulizija jibqa' wieħed u ċar. L-appell tal-Pulizija huwa li l-persuna għandha tapplika il-prekawzjonijiet li tieħu fil-ħajja tagħha ta' kuljum għal dak li qed tagħmel ukoll fuq l-internet. Jiġifieri bl-istess mod kif jiena noqgħod attent dwar l-informazzjoni li qed ngħaddi lil terzi persuni fil-ħajja tiegħi reali, għandi l-istess mod noqgħod attent dwar dik l-informazzjoni meta nkun qed ngħaddiha lil persuni anke li ma nafhomx fuq l-internet.